Il-proġett Undermining huwa proġett li beda ġewwa Ċipru, jittratta il-villaġġ ta' Kalavassos li huwa villaġġ li għandu tradizzjoni twila u storja twila ta' mining. Il-tim tagħna ltaqa' ma' Trevor u Vince sabiex nifhmu aktar dwar taħt fuq u x-xogħol ta' riċerka wara din il-werja. Il-proġett huwa finanzjat parzjalment mill-International Cultural Exchanges Scheme tal-Kunsill Malti għall-Arti. Il-proġett huwa inizjattiva ta' curators mill-Greċja u minn Ċipru li stiednu artisti diversi minn Malta, ġifieri, minn Ċipru, mill-Greċja, mill-Amerika u minn pajjiżi oħrajn biex jażlu tema li għandha li tmiss ma' din l-istorja twila tal-mining li għandu l-post. Allura aħna użajna post speċifiku sabiex noħolqu installazzjoni biex xogħol tagħna ġewwa dal-post dal-villaġġ żgħir ta' Kalavassos. Il-biċċa xogħol li għamilna flimkien jiena u Vince Briffa hija parti mill-proġett Undermining, il-proġett li jiġbor fih numru ta' artisti minn barra minn Malta, kif ukoll Malta, u li għaddej bħalissa ġewwa Kalavassos f'Ċipru. Il-biċċa xogħol tagħna partikolari, peress li Malta m'hawnx minjieri, m'hawnx kultura ta' minjieri, aħna ffukajna fuq taħt l-art mod ieħor. Il-biċċa xogħol tagħna li jisimha taħt fuq għandha firxa ta' 3000 sena. Aħna ffilmjajna f'katakombi puniċi u Rumani, ffilmjajna wkoll taħt il-Belt Valletta kif ukoll f'shelters ta' żmien il-gwerra fir-Rabat. Il-biċċa xogħol tagħna hija video installation li tinkludi wkoll sound, hija maqsuma f'żewġ channels. Il-channel li huwa 3D scanned kif ukoll filmati illi ttieħdu wkoll f'postijiet oħra taħt l-art. Dawn iż-żewġ channels inġibuhom flimkien biex noħolqu anke kuntrast u jingħaqdu flimkien permezz ta' sound illi ntgħażel apposta u l-post illi fih qed jintwera huwa post antik ġewwa Kalavassos u l-biċċa xogħol hija site specific għaliex ovvjament titkellem tidħol f'konverzazzjoni mhux biss max-xogħlijiet l-oħra imma wkoll anke mal-ispazju illi fih qiegħda tintwera. Il-proġett in ġenerali huwa bbażat fuq il-kultura tal-minjieri, jiġifieri dawk in-nies li kienu jgħaddu ħajjithom prattikament taħt l-art. Allura aħna għażilna mod ieħor kif nistgħu nesploraw taħt l-art f'pajjiżna u qed intellgħu fil-wiċċ għaliex dak li hemm taħt l-art aħna permezz tal-3D scanning kif ukoll ta' filmati qed intellgħu fil-wiċċ b'hekk allura l-idea ta' taħt fuq għaliex qegħdin biex ngħidu hekk naqilbu dak li hu taħt ġibuh fuq u viċi versa.